kemm ngħaddu minn qtieħ ta' qalb hux fil-familji tagħna. Kemm ngħaddu minn problemi u diffikultajiet. Naħseb li kull wieħed u kull waħda minna jista' jagħmel lista. Forsi wħud minna għaddejjin proprju bħalissa minn dawn id-diffikultajiet. Il-qari tal-lum ippreżentalna wkoll persuni b'diffikultajiet, ippreżentalna lil Anna, il-mara ta' Elkana, imbagħad dak li kellu jkun Samwel, però din kellha problema kbira għax ma stax ikollha tfal. Hija problema li llum immissuha bidejna u niltaqgħu magħha l-ħin kollu. Id-diffikultà tal-isterilità, in-nuqqas ta' possibilità li jkollna tfal, u din toħta qalb fina, hekk jew le. Iltqajna mad-diffikultà ta' Giuseppe u Marija. Dawn spiċċaw biex tilfu lil Ġesu kemm ġenituri jgħixu id-diffikultà tat-telfa tal-iben jew tal-bint b'diversi modi, mhux bil-forsa xi mowt, ma anki hekk ukoll. Jista' jkun hemm din l-esperjenza kif rekibsa fil-ħajja tal-mewt ta' iben jew ta' bint, imma mhux biss, wieħed jista' jitlef lil binti jew l-ibnu b'elf mod. Forsi għax dak li jkun jaqbad triq illi qatt ma ħolmu l-ġenituri tiegħu jew tagħha li kellhom jaqbdu. Forsi għax kien hemm disgwejt, kien hemm konflitt u ma baqgħux jitkellmu flimkien. Forsi għax b'xi mod il-ġenitur, l-om jew il-missier jew it-tnejn għandhom l-inkwiet ma' wliedhom b'xi mod. Huma kollha sitwazzjonijiet li jħolqu fina biża', jħolqu fina tbatija, jħolqu fina qtuħ ta' qalb. Hemm imbagħad qtuħ ta' qalb marbut max-xogħol, mal-ħidma tagħna. Anki aħna s-saċerdoti, kultant jiġi mument li taqta' qalbek fil-ħidma tiegħek. Forsi tgħid tafsa tħabbar, tistieden u taħdem u tistinkaw il-frott għalmenu skont għajnejna, skont kif nikkalkulaw aħna jkun ftejt jew kultant xejn, ngħaddu minn mument ta' qtuħ ta' qalb. Illum f'din il-festa tal-familja qegħdin niftħu is-sena tal-ġublew tat-tama. X'jiġifieri? X'jiġifieri niftħu l-bieb tat-tama fil-ħajja tagħna. Nagħmlu sforz biex nibdew nittamaw iktar, nimpenjaw ruħna biex nafdaw iktar, nistinkaw, naħdmu nagħmlu xi ħaġa oħra ma' dak li diġà qegħdin nagħmlu biex jekk jista' jkun inkunu ottimistej, ma nkunux pessimistej. Xejn minn dan. It-tama fid-diffikultajiet kollha li semmejna, fid-diffikultajiet tal-ħajja tagħna, aktar milli jisforz, aktar milli jimpenn tagħna, don, rigal. Aħna nsejħula virtù. Imma l-virtù mhix sempliċement virtù għax hija attitudni tagħna, imma hija virtù l-ewwel qabel kollox bħal fidi u l-imħabba, il-virtujiet teologali, hija virtù l-ewwel għax huma doni rigali ta' Alla lina. X'inhu ma dawn il-virtujiet teologali, fidi ta' u imħabba? Huma sinjali li tmisshom bidejk, li tarawhom bajnejk tal-insara. Il-fidi, it-tama, s-sena tal-ġublew dedikata għat-tama u l-imħabba. Imma kif għadna kif edna mhumiex frott l-isforz tagħna, le, huma rigal ta' Alla. Imma x'inhi l-fidi, x'inhi t-tama, x'inhi l-imħabba? Huma marbutin ħafna flimkien il-fidi, t-tama u l-imħabba. L-fidi mhux li nemmnu falla, mhux li nemmnu li Alla jeżisti, mhux dik il-fidi. Il-fidi mhux li nemmnu l-kredu, le mhux dik il-fidi, dik ukoll, però mhix dik biss. Il-fidi hu r-rigal u għaw l-qofol, għaw l-importanti, għax mingħajr il-fidi ma jistax ikollna t-tama. Il-fidi hu r-rigal tal-esperjenza tal-imħabba ta' Alla lina. Il-fidi hu din il-konvinzjoni, din l-esperjenza li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna li Alla jħobb, mhux li aħna nħobbu lilu, le. Le, nkunu niżbaljaw jekk aħna naħsbu li l-fidi jgħid li aħna nħobbu lil Alla, le. Il-fidi jgħid l-esperjenza li aħna nġarbu f'ħajjitna li Alla jħobbna. Smajnieh lil San Ġwan fit-tieni qari tal-lum.
mill-ewwel ittra tiegħu sabiħa immens. Qalilna San Ġwan, intom uliet Alla. Intom uliet Alla. U Alla jkun missier ma jistax ma jħobbniex, però, hemm però, illi din il-fidi illi Alla jħobbna ma tistax tibqa' sempliċement konvinzjoni tal-moħħ, ma tistax tibqa' sempliċement idea li kultant tiftakar fiha u tinsija. Imma trid issejr għaġna waħda mal-ħajja tagħna. Trid issejr taħlita waħda mal-persuna tagħna. Jien frott tal-imħabba tal-Alla. Alla jħobbni l-ħin kollu. Din hi l-fidi. U jekk jien konvint, jekk jien għandi esperjenza ta' din l-imħabba li Alla għandu għalija, allura tiġi t-tama. X'inhi t-tama? Illi jiġri x'jiġri fil-ħajja hemm Alla jieħu ħsiebi. Mhux Alla se jieħu ħsiebi, mhux Alla se jipprovdi, mhux Alla se jirranġa le. Imma diġà waqt id-batija tiegħi, waqt l-inkwiet tiegħi, waqt il-problema tiegħi, waqt il-mart tiegħi, Alla qiegħed jieħu ħsiebi. Dak li għaddej minnu għalkemm ma nifhmux. Dak li għaddej minnu għalkemm ma nistax nagħtih sens. Dak li għaddej minnu għalkemm joħloq dbatija għalija għandu tifsira illi jagħtihielu Alla. Din hi t-tama. Għandu xi spjegazzjoni li jien bil-mod il-mod se naraf, se niskopri. Imma dejn tiġej daqskemm jien konvint li Alla jħobbni. Ħanġibu eżempju sempliċi mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk missier illum hija l-festa tal-familja, jekk missier jew omm iħobbu tassew lil uliedhom u t-tifel jew it-tifla ta' 4 snin, 5 snin għandu esperjenza fit-tul kontinwa ta' din il-kura, ta' dan il-ħsieb, dan il-konsern li l-ġenituri għandhom għalih għal dan it-tifel jew għal din it-tifla. Meta tiġri xi ħaġa, meta dak it-tifel jaqa', jew meta l-parents jirrabjaw, jeħduha mat-tifel jew mat-tifla, għalkemm dak il-ħin ikun mument ta' kriżi, ta' diffikultà, imma dak it-tifel dik it-tifla se jibqa' fi żgur, se jkellu s-sigurtà, is-sikurezza li l-imħabba tommu ta' missieru minkejja li marejt, minkejja li għaddej minn tbatija, minkejja li l-imħabba mhux se tonqos, li dawk qegħdin hemm, li dak li għandu se jgħaddi. Interessanti. L-imħabba tagħti din il-possibilità, l-imħabba ta' Alla lina jekk aħna nħossuha u ngħixuha tagħtina din il-kapaċità li ngħaddu qalb il-ħalel, li ngħaddu qalb il-mewġ, li ngħaddu qalb il-widien mudlama b'ċertezza, b'sikurezza. Iwa nixxejkjaw ftit, nittredu ftit, imma bażikament, profondament, fondamentalment aħna nibqgħu ċerti, nibqgħu konfidenti, nibqgħu nafdaw lil dak li jħobbna kontinwament. U l-virtu tal-imħabba marbuta mal-fidi u t-tama. Jekk jien inħossni maħbub minn Alla, allura ma nibqax iffissat u ffokat fuq innifsi. Ma nibqax iffissat u ffokat fuq il-problemi tiegħi biss bħalli kieku ma jeżisti ħadd iktar fid-dinja. Ma nibqax inkwetat biex nara x'se nagħmel ħalli l-oħrajn iħobbuni. Meta jien ma nħossnix maħbub, nispiċċa bħajti kollha nipprova nixtri b'kull mod l-imħabba. Kultant saħansitra billi nbieħ lili nnifsi l-identità tiegħi, il-persuna tiegħi, il-konvinzjonijiet tiegħi. Jekk għandi din l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla lija, allura nħares ukoll madwari. Anzi, l-ewwel qabel kollox, inkun iktar attent, sensibbli għal bżonnijiet tal-oħrajn. Il-fidi u t-tama u l-imħabba marbutin flimkien u ma rigali, doni li Alla jagħtini. Ma kif nistgħu nikbru b'din l-esperjenza tat-tama? Kif nistgħu nikbru? Għax edna li mhumiex frott l-impenn tagħna, frott l-isforz tagħna, però nistgħu aħna b'xi mod noħolqu klima, noħolqu disponibilità fil-qalb tagħna biex dawn id-doni li Alla jrid jagħtina nilqgħuhom u ngħixuhom f'ħajjitna kif. Interessanti, għax Ġesu għalkemm kien mitluf fil-Vanġelu tal-lum, għalkemm kien mitluf, kienu iktar mitlufin il-ġenituri tiegħu milli hu. Mhux hekk. Għallhom għalfejn dan l-istorbju kollu. Ma tafux li jien għandi nkun
f'dak li hu ta' missieri, araw il-fidi li l-missier iħobbu, it-tama li għalkemm hu mitluf imma mhux mitluf. Mitlufejn ommu missieru, ma jafux pensjatu rasu, mhux Ġesu. Kif nistgħu fina noħolqu disponibilità biex nilqgħu id-doni ir-rigali tal-fidi imma b'mod speċjali tat-tama u tal-imħabba kif? San Pawl għandu sentenza jgħid il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma. Nixtieq indawwara mingħajr ma nagħmel vjolenza fuq it-test ta' San Pawl, però nistgħu ngħidu it-tama tiġi mis-smieħ tal-kelma. Għandna bżonn nkunu iktar qrib tal-kelma tal-Alla. Mhux darba kultant, mhux darba kull nhar ta' ħadd, imma kontinwament il-ħin kollu. Il-kelma tal-Alla għandna bżonn nkunu mitħla tagħha, ħalli s-sejrej mitħla tagħna. Biex nibdew nirraġunaw skont din il-kelma. Da bħal min tmur f'pajjiż barrani u tittoqgħod hemm f'dal-pajjiż biex taħdem hemm. Għall-ewwel u xek, ma tkunx taf titkellem dik il-lingwa, jew forsi tkun taf biss mill-kotba. Imma meta jien toqgħod hemm u titkellem u terġa' titkellem u jkollok bil-fors titkellem dik il-lingwa, jien tibda mhux biss titkellem dik il-lingwa ma taħseb b'dik il-lingwa. Hija esperjenza li għamilna ħafna minnha biex ma ngħidx il-koll. L-istess l-Iskrittura. Meta aħna naqraw l-Iskrittura u naqrawha spiss, aħna nibdew mhux biss nifhmu l-Iskrittura, imma nibdew naħsbu bl-istejl bil-mod tal-Iskrittura. U dejn toħloq fina l-konvinzjoni li aħna wlied Alla, kif tassew aħna jgħid San Ġwan, li aħna maħbubejn u toħloq fina it-tama, il-kelma tal-Alla. L-Ewkaristija. Mela l-ewwel mod ta' kif aħna ngħinu lil mulej inħejju fina fil-qalb tagħna post sabiħa tama, il-kelma tal-Alla. Ma nitilfux l-okkażjoni li nisimgħu il-kelma tal-Alla. Matul din is-sena li ġejja, mod speċjali, hawn diversi realtajiet fil-parroċċi tagħna, anki hawn fil-parroċċja tal-Katedral, ta' smieħ tal-kelma tal-Alla. Ja din il-kelma li trid timlina bit-tama. Imbagħad iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ma ninsewx l-Ewkaristija. L-istess passjoni u mewt ta' Ġesu iservu bħala għajn tal-ħajja. Għal kull wieħed u kull waħda minna. Dak li aħna bajnejn apparentement narawh traġiku, straġi, imma fil-fatt fih innifsu. Ejdu li hemm x'tam ikbar minn dejn. Għalhekk imxejna wara Ġesu kurċifies. Għax hu it-tama tagħna. Hu it-tama tagħna. U d-diesa, l-Ewkaristija, hi l-esperjenza tal-Kalvarju. L-esperjenza tal-għotja tiegħu minn fuq is-salib. Imma mhux biss hemm xi ħaġa oħra li rridu nieħdu ħsieb hija l-komunità nisranija, hija l-imħabba ta' bejnietna, hija l-għaqda ta' bejnietna, hija l-komunikazzjoni, l-komunjoni, il-maħfra ta' bejnietna, relazzjonijiet iktar awtentiċi bejnietna. U ma dawn it-tliet modi ta' kif aħna nistgħu nħejju f'qalbna biex il-mulej ikun jista' jagħtina dan ir-rigal, din il-virtu tat-tama. U hekk jiġri li verament lil Ġesu insibuh. Verament Ġesu jinstab anki saħansitra fid-diffikultajiet il-kbar ta' ħajjitna. Verament ikollna is-serenità fil-qalb tagħna li tiġi mit-tama, mhux mill-ottimizmu, mhux minn kemm aħna nies pożittivi, imma minn kemm aħna konvinti li aħna qegħdin f'dak li hu tal-missier, f'dak li hu ta' Alla. Kif qal Ġesu lil Marja u lil Ġuseppi, ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri